Nature Trust mhix sorpriża għall-fatt li l-Gvern ikklassifika fit-tmien post mill-aħħar għas-sostenibilità ambjentali fost 60 destinazzjoni għaliex fl-aħħar snin itmexxija f'Kastiljan nesi tal-kollox lill-ambjent. L-għaqda fis-stqarrija qalet li r-rejba rikbet kwalunkwe interessi għal żvilupp sostenibbli bl-ispazji ħodor miftuħa nbelgħu mill-iżvilupp passaġerat. Irrimarkat kif b'inqas ta' viżjoni u strateġija li għandhom il-mexxejja tal-pajjiż b'rabta mat-trasport sostenibbli, il-livelli tal-kwalità tal-arja ħadu tiżbita kbira anki għaliex tqaxtu s-siġar miċ-ċenti tal-ibliet u l-irħula tagħna biex jagħmlu l-wisal aktar toroq u binjoli. Nature Trust il-mentat kif l-infurzar tal-liġijiet ambjentali f'pajjiżna mhux xejn għajr daħka f'wiċċ il-poplu Malti, bil-Gvern juża b'mod qari l-frażi żvilupp sostenibbli e kif qiegħed jeżalta biss l-ekonomija għas kapitu ta' kwistjonijiet soċjali u ambjentali. Tant kemm l-ambjent qiegħed jiġi kkalpestat mill-awtoritajiet li ftit spazji ħodor kif kol siti ta' natura l fejn qed jaffaċċaw 1000 problema ma' wiċċhom fosthom pressjoni biex dawn jiġu żviluppati, it-tniġġis tal-arja, ir-rimi ta' skart illegali fihom, is-sewqan off-road u nies li kkapparaw dawn iż-żoni ambjentali. Nature Trust akkużat li l-Gvern li f'din il-pandemija qed jibqa' jippersisti bil-kampanja tiegħu li jeqret għal kollox il-ġmir arkitettoniku naturali ta' pajjiżna, meta pajjiżi oħra qed jażlu li jinvestu fl-ekoturizmu u swieq turistiċi li jippromovu l-patrimonju kulturali. Anki l-industrija tad-diving skont l-aqda ambjentali qed taffaċċja din it-teddida kawża ta' prattiċi illegali fis-sajd bl-ekoloġija marittima ikollha tfendi għal rasa mingħajr infurzar u liġijiet li jipproteġuha. Dan bil-kontra tal-ftit siti ambjentali amministrati mill-aqdiet ambjentali li tħabtu mhux ftit biex iżommuhom fl-aħjar u li sbaħ stat possibbli biex jitgawdew mill-ġenerazzjoni preżenti u futuri. Nature Trust ittama li l-Gvern mill-kliem firaħ tiegħu fuq l-ambjent jgħaddi għal fatti fil-baġit li jmiss. E kif l-aħħar snin, il-baġġit tal-ambjent fis-snin preċedenti kien biss eżerċizzju fqir biex jgħatti l-problemi reali.